Thank you, Charles. Xtaqt inkompli ma dak li ntqal qabel biex nuri s-sodisfazzjon tal-Gvern Malti għal mod kif grupp daqstant importanti fis-settur tal-avjazzjoni, tal-konnettività, tal-mobilità tan-nies kif għadu nispjega l-istess kap eżekuttiv ta' Malta Air nirriferi għal Ryanair Group jażel lil Malta. Din hija turija oħra kemm f'dan il-qasam fis-settur tal-avjazzjoni l-awtoritajiet b'mod partikolari Transport Malta Direttorat tal-Avjazzjoni ċivili f'pajjiżna qiegħda tagħmel biċċa xogħol tajba u qiegħda tinstilla fiduċja f'dawk l-investituri. L-investiment tal-aircrafts diġà issemma qabel u dan illi rajna illum kien l-ewwel minn 6 aircrafts illi se jkunu qegħdin jaslu f'pajjiżna. Kull wieħed huwa investiment ta' madwar 100 miljun euro. U hija ċara d-differenza bil-mod ta' kif jidher. Il-mod ta' kif issa Malta Air Ryanair Group se jkun jitajjar il-kuluri Maltin is-salib ta' Malta madwar it-titjiriet tiegħu kemm minnu lejn Malta u skont anke fejn ikunu qegħdin joperaw. Kif qal il-Kaptan Paċ, kollox beda minn meta id-direttorat kien preżenta l-Air Operator Certificate l-AOC u anke l-Air Operator License l-ewwel madwar sentejn ilu hemmhekk kien hemm pledge tal-grupp illi Malta Air se tkun qiegħda ikollha il-numru ta' aircrafts għalija imma wkoll illi kienet ser tkun qiegħda tagħżel ir-reġistru tagħna. Ir-reġistru 9H illi llum il-ġurnata kważi għandu fih 600 ajruplan irreġistrat. U għaldaqstant qed inkomplu naraw talbiet għal liċenzji varji imma anke reġistrazzjoni tal-istess ajruplani u min-naħa l-oħra qed inkunu proattivi. Jidher li l-bieraħ daħlet fis-seħħ liġi li għaddejna fl-aħħar ġurnata tal-Parlament sabiex inkomplu nadattaw, inkomplu nilleġislaw bidliet uħud ta' natura kosmetika li fejn fil-branding imma mbagħad oħrajn ta' sustanza kbira. U allura dan l-iżvilupp qed jiġi innotat ukoll bil-investuri li qed komplu jażlu l-pajjiżna bħalma ġara għal snin sħaħ fil-qasam marittimu dik l-istorja ta' suċċess qiegħda tirrepeti ruħha b'mod maġġel ħafna issa fil-qasam tal-avjazzjoni fejn l-investituri jażlu il-Malta bħala ġurisdizzjoni tagħhom. Hemmhekk hija l-ikbar turija ta' fiduċja meta għandek investur, meta għandek grupp ta' kumpaniji li jinvestu fl-stant flus fl-opri tagħhom u jridu jażlu taħt liema bandiera jiġu regolati. U hemmhekk allura l-irwol tat-tim ta' Charles li rrid ningrazzjahom għaliex anke tirreġistra oġġett żgħir għandek proċess u allura l-awtorità regolatorja tirġi ħaseb wara qed nirreġistraw ajruplan u għal wieħed qed nirreġistraw xieren. U allura dak l-influss li daħal min-naħa ta' Ryanair kien qiegħed jiġi rigorously proċessat mill-awtorità u l-feedback li għandi kien pożittiv minna tal-kumpanija rispettiva. Is-semma diġà għal xiex qed jissejjaħ game changer. U allura anke l-kredenzjali ambjentali ta' dan l-ajruplan. Apparti li ġor 4% iżjed tal-passiġġieri bit-teknoloġija u l-effiċjenza tiegħu naqqas 16% tal-fuel u kif qal David il-mutajna li l-kaptana mal-ewwel ġibtu l-attenzjoni kemm huwa effiċjenti meta rkibna fuq l-ajruplan u anke naqqas il-ħsejjes l-istorbju b'40% illi nafu li dejjem tkun materja ta' diskussjoni mill-komunitajiet li jkunu jgħixu madwar il-mitjar madwar l-aeroporti. Din hija storja wara ta' suċċess, imma l-istorja ta' suċċess mhijiex biss tal-grupp u lanqas hija biss tal-awtorità. Ħadd biex nota illi kemm il-kaptana li
tajru dan l-aeroplan imma anke numru ta' ħaddiema oħrajn illi jaħdmu għall-kumpanija, ħafna minnhom huma Maltin u l-oħrajn illi huma barranin draw u jqisu lil Malta bħala id-dar u l-familja tagħhom. U allura dak huwa punt ieħor importanti li f'dan il-qasam jinħolqu jobs ta' kwalità, jinħolqu xogħlijiet illi ħalsu tajjeb u anke li tuk spazju fejn inti tipprogressa fil-karriera tiegħek. U allura aħna se nkomplu nassistu l-awtoritajiet u entitajiet tagħna illi jsegwu oqsma importanti bħal ta' avjazzjoni, burin bil-xogħol li tagħmlu biex dik nirringrazzjakom u grazzi fuq kollox lill-Ryanair u Malta Air tal-fiduċja tagħhom fil-bandiera fir-reġistru ta' pajjiżna. Nawguralkom u nħarsu quddiem issa l-irkupru kemm jista' jkun malajr ta' wara il-pandemija. Grazzi kulħadd.